Jekk dolodu wieħed jgħid li llum hija festa kbira, ikun qed jgħid ftejt wisq. Ikun jagħmel dak li bl-Ingliż isejħulu an understatement. Għaliex jekk iridu nkunu korretti kemm teoloġikament kif ukoll b'rispett lejn ir-reliġjużità popolari, għandna ngħidu fi kliem San Massimiliano Kolbe li llum feġġet l-awrora li tħabbar dik ix-xemx li qatt ma tinżel. Kif dakinhar tal-Għid il-Kbir il-Knisja tkanta li sebaħ jum mingħajr rabiex, hekk illum fl-Għid tal-Assunta nistgħu ngħidu li llum reġa' feċ għalina jum li d-dawl tiegħu ma jintifiex. Għaliex bit-tluq glorjuż tagħha fis-sema bir-ruħ u l-ġisem, Santa Marija tirċievi b'mod antiċipat ir-ran li hemm lest għalina l-koll. Hija tipparteċipa mir-rebħa ta' Kristu fuq il-mewt. Meta jirrakkontaw il-qawmien ta' Ġesu, l-Evanġelisti jużaw verb li normalment aħna nużawh mas-sebħ ta' jum ġdejd. Salluqa jgħid biex nagħti eżempju, mhuwiex hawn fil-qabar imma għam. L-Evanġelisti bħal donnhom iridu jfakruna li kull filgħodu xi aħna niftħu għajnejna iseħħ aw min ġdejt aw min żgħir induqu il-għid li huwa jum li d-dawl tiegħu ma jħallejx lil għajnejna jingħalqu. Dan kollu nistgħu ngħiduh dolodu għal Santa Marija, mhijiex fil-qabar imma qamet. U kemm nixtieq li għalenija nistħajlu l-ġbija ta' Santa Marija li bil-ġmil tagħha issaħħar din il-Knisja Katedrali u t-toroq ta' Beltina, nisemgħu qed jgħidilna għamlu l-qalb. Lejt ta' ibni Ġesu għajmitnej mir-raqda tal-mewt. U kemm nixtieq li intom devoti tiegħi tqumu għax tassew għandna bżonn inqumu waħda sewwa. Dik li aħna fil-punent insejħula il-festa tal-Assunzjoni, fl-Orjent sa mis-seklu 4 hija magħrufa bħala il-festa tad-Dormizio tal-Verġini, il-festa tar-raqda tal-Madonna. Il-Papa Leon 14 innifsu fl-ittra li bija ħatarni bħala legat straordinarju għal dawn il-festi solenni, juża f'dil-littra dawn iż-żewġ titli jgħid hekk: ferħana bl-ittra tal-Venerabbli ħuna Anton Tewma, isqof ta' Għawdex, u tal-kapitlu tal-katedral tiegħu ġejna marfa li fl-istess knisja jiġifieri dik id-dedikata lid-Dormizzjoni ta' Marija ser jiġi ċelebrat il-50 anniversarju tal-inkoronazzjoni ta' ġbija tal-Assunta li ġa sa mis-sena 1791 ilha mqiegħda fuq l-artal f'dan il-maqdes bħala elm ta' devozzjoni leali waqda fil-fidej ta' din il-ġimgħa waqt il-quddiesa solenni tal-15 ta' Awwissu li ġej, jiġifieri fis-solennità tal-Assunzjoni tal-Imqazza Verġini Marija. Meta l-insara ortodossi jirreferu għal din il-festa bħala id-dormizzjoni, jiġifieri ir-raqda, id-dormizzjoni ta' Omm Alla Theotokos,
aktar milli bħala l-assunzjoni huma ma jfissrux li l-Madonna ma mititx, imma kif josserva il-Patriarka Ekumeniku ta' Kostantinopoli Bartolomew l-ewwel jgħid hekk, huma jużaw dan kollu biex jenfasizzaw li Marija hija umana li mietet u ġiet mitfuna bħal bqija tal-bnedmejn. Dan jagħtina ċ-ċertezza, ikompli jgħid Bartolomew, illi għalkemm la qabar u lanqas mewt setgħu iżommu lit-Theotokos, it-tama tagħna li qatt ma titħawwad u l-protezzjoni tagħha li dejjem tisar, Marija fil-verità ħafna aktar qrib tagħna milli naħsbu. Ma telqitniex. U kif jenfasizza l-innu tal-liturġija ta' din il-festa fl-Orjent, fit-twelid int ippreservajt il-verġinità tiegħek, fil-mewt int ma tlaqx lid-dinja u Theotokos. Bħala om tal-ħajja int mort lejn lajn tal-ħajja u ħlist lil ruħietna mill-mewt permezz tal-interċessjoni tiegħek. Mis-seklu 17 il-qudiem, meta t-teoloġi bdew jiddiskutu il-passaġġ ta' Marija minn din il-ħajja għall-oħra, nibet dibattitu li qatt ma ingħalaq, tant li la il-Papa Piju XII fil-bulla tal-Assunzjoni u lanqas il-Konċilju Vatikan it-tieni ma jitkellmu dwar jekk il-Madonna mititx jew le. Il-problema li madwara idur dan id-dibattitu kollu, tafu x'inhu? It-twemmejn tagħna domma oħra ta' fidħi li Marija mingħajr dnub fit-tnissejl l-Immakolata Konċizzjoni u f'ħajjitha. Konvinti minn din il-grazzja straordinarja ta' Marija, l-Immakolata, xi teoloġi jargumentaw li la darba Marija kienet mingħajr dnub ma setgħetx issofri il-konsegwenzi ta' dnub, inkluż il-mewt. Marija għax hija bla dnub jgħidu dawn ma setgħetx tmut. Imma eżisti jgħid. Jekk aħna nemnu li Kristu miet u qam mill-mewt, allura ma narax għalfejn Marija ġiet meħlusa minn dik li bina stess is-Salvatur tagħna għadda minnu. Il-Papa San Ġwan Pawlu II fl-1997 għamel diskors dwar din it-tema fejn jgħid hekk: huwa possibbli li Marija ta' Nażaret esperjenzat fil-ġisem tagħha id-drama tal-mewt. Jagħmel di-domanda. Meta nirriflettu fuq id-destejn ta' Marija u r-relazzjoni tagħha ma' bina divin, jidher leġittimu li wieħed iwieġeb b'mod affermattiv. Peress li Kristu miet, ikun diffiċli li wieħed isostni bil-kontra dwar ommu. Fl-istess diskors, San Ġwan Pawlu II, wara li isaħħaħ il-fema tiegħu b'tagħlim tal-missirijiet tal-Knisja, ikompli jgħid, nikkwota: huwa minnu li fir-rivelazzjoni il-mewt tiġi ppreżentata bħala kastejk ta' dnub. Madankollu il-fatt li l-Knisja tħabbar li Marija hija meħlusa mid-dnub oriġinali bi privileġġ divin uniku ma jwassalx biex wieħed jikkonkludi li jej irċeviet ukoll
l-immortalità tal-ġisem. L-om, jgħid San Ġwan Pawlu II, mhijiex superjuri għall-liben li jaċċetta l-mewt u billi kienet involuta fl-opra tal-fidwa u assoċjata mal-offerta salvivika ta' Kristu, Marija setet taqsam id-batija u l-mewt fid-dawl tal-fidwa tal-umanità. Dak li jgħid Severu ta' Antiochja dwar Kristu, jgħid il-Papa, japplika għalija wkoll. Mingħajr mewt preliminari kif tista' sseħħ il-qawmien. Biex tieħu sehem fil-qawmien ta' Kristu, Marija kellha qabel xejn taqsam miegħu fil-mewt. Mela għalkemm insejħula dormizio ma jfissirx li il-Madonna raqdet imbagħad xi ħadd qajjimha. Imma d-dormizio ifisser illi il-Madonna anke jekk kien meħlusa mid-dnub u l-konsegwenzi tiegħu mietet. Imma apparti issa din ir-riflessjoni teoloġika, punt interessanti li nixtieq inġejb għar-riflessjoni tagħna dolodu hija ir-raġuni teoloġika ta' dawk li jsostnu li Santa Marija ma mietitx imma raqdet. Tafu x'kien l-argument? Kien argument favur l-apatija ta' Marija. Apatija taf xi tfisser? Apatos, jifieri ma tħoss xejn, ma ssofrejx, ma tafx x'inhu d-dolur. Marija jgħidu dawn hija mingħajr dnub u għalhekk ma tistax issofri jew tbati. Fi kliem ieħor, għal raġunijiet teoloġiċi, dan id-dibattitu mexxa l quddiem il-konklużjoni li f'Marija hemm nuqqas ta' pathos, ċe l-inkapaċità li ssofri bħalma jsofri kulħadd. U skont dan il-kurrent teoloġiku, ifisser li Marija hija insensibbli għal dak kollu li jikkawża inkwiet, tħassib, turment, dispjaċir. Insomma, għal dak kollu li ngħaddu minnu aħna. Għalhekk hija insensibbli għal ġrajiet l-aktar drammatiċi tal-ħajja. Jien fuq din l-apatija nixtieq inkellimkom. Għaliex jekk l-apatija fil-każ ta' Marija hija frott ta' argument teoloġiku, inħoss li aħna maħkumejn minn apatija. U din id-darba però mhux frott ta' ħsieb, imma frott tal-konvenjenza. Fis-sens li aħna irnexxielna nikkonvinċu ruħna li jaqblilna nkunu indifferenti quddiem sitwazzjonijiet imwera tal-ħajja. It-teoloġija tgħid li Marija ma setgħetx tbati għax kienet bla dnub. Fil-każ tagħna iżda aħna nagħżlu li nkunu apatetiċi. Fil-każ ta' Marija hija apatija neċessarja. Fil-każ tagħna hija apatija magħżula. Aħna nagħżlu li ma jkollniex pathos, li ma nħossux, li ma nsofrux, li nagħlqu għajnejna quddiem dak li jista' iddewwaqna id-dbatija. Ħassieb kontemporanju li jgħix il-Ġermanja ftit ilu ippubblika ktieb bl-isem Society Without Pain, Society Without Pain. U jagħmel din il-mistoqsija. Ejdli x'relazzjoni għandek mad-dbatija u ngħidlek min int. Ejdli x'relazzjoni s-soċjetà tagħna għandha mad-dbatija u nkunu nistgħu ngħidu x'soċjetà għandna, ħbib tiegħi.
effett ta' dan it-terrur mid-tbatija sirna qisna illupjati. B'tali mod li maħniex nindunaw x'dbatijiet hawn madwarna. U nagħti ftit eżempju. Fil-waqt li f'dawn il-jiem aħna nisemgħu il-Bombay tal-festa, ftit il-bot minna in-nies ilhom xhur sħaħ taħt xita ta' Bombay mitfewa biex jagħmlu ħerba. Fil-waqt li aħna fil-festi nieklu u nixorbu u naħlu f'Gaza hemm persuni li qed imutu bil-ġuħ u bil-għaġġ. U allura għaliex quddiem din id-tbatija atroċi ħafna jibqgħu gallerija? Kejf dan ix-xenarju tal-gwerer irnexxielna nedukaw il-kuxjenza tagħna biex tibqa' sikta u ninsew li anke s-silenzju huwa kompliċità. Is-soċjetà tagħna tant saret ma tittollerax id-tbatija, tant saret ma tafx tgħix il-mumenti tal-fraġilità li għammi jidirlu li l-iqsar triq biex titratta għadiet ta' mart terminali huwa billi wieħed iħaffef il-proċess tal-mewt. Propju għax tlifna l-abilità li nħossu ma' min qiegħed ibati, propju għal issirna nistmerru impoġġu jdejna fuq il-pjaga tal-proxmu, forsi wkoll għaliex jidrilna li mussew jintefqu flus għal xejn, qed insiru inklinati li nażlu li noqtlu. Kemm minna jagħtu każ ta' dak li jissejjaħ il-luttu ekoloġiku. Ġifieri dik id-tbatija emottiva li jħossu dawk li qed jaraw l-ambjent jittiekel, jinqered. Il-kilba għall-flus qed twassal biex ħafna mill-ambjent tagħna qed jiġi sfruttat. Dak li xi wħud isejħu żvilupp huwa biss possess irresponsabbli ta' patrimonju ambjentali komuni li aħna fid-dmejr li nikkonservaw anke biex nifrankaw id-tbatija u l-ansjetà lil ġenerazzjonijiet futuri. Eżisti dan u aktar huwa konsegwenza ta' kultura apatetika li qed tissawwar fostna u jekk nibqgħu rieqda il-qagħda tkompli sejra għall-għar. Għalhekk jottalina dak li San Pawl jikteb lir-Rumani, ħuti waslet is-sija li tqumu min-naqs. Dolodu għajmuna min-nas il-moti ħelwejn tal-qnietel ta' din il-Knisja Katedrali, fejn fil-waqt li għandha lil Santa Marija taħt il-mant regali, fl-istess ħin ma nafx tafux, imma jien kull meta nidħolaw u mmur fil-kappella tas-Sagrament dejjem ninnotaw. Fil-kappella tas-Sagrament għandna il-kwadru tal-Addolorata ta' dik li tieqaf ħdejn is-salib ma' bina u mas-salib ta' wlieda l-Addolorata. Dan id-daħlejju jaf iqajjem il-kuxjenza kollettiva tagħna biex intajru minn fuqna din il-kappa tal-apatija u nsiru aktar sensibbli għad-tbatija li hawn madwarna u nfittxu naqdu il-forzi tagħna biex bl-imħabba nakkumpanjaw lil min qiegħed taħt id-deffa. Neħtieġu għawmien kollettiv biex noħorġu minn sistema
li ġabitna aktar individualisti, passivi, indifferenti quddiem għamliet ta' tbatija. Kultura li irrendietna bħat tliet ċadini tal-istorja li la jaraw, la jisemew u lanqas għandhom vuċi. Bil-qawmin tagħha mill-mewt, Santa Marija wkoll qed tistedinna biex inqumu minn nas tqejl li waqa' fuqna u niftħu għajnejna biex nintebħu bil-bidla li għaddejja madwarna u imnebħin minna flimkien nibnu ġejjieni li jagħti nifs lil kulħadd, partikolarment lil minnu żgħir u jħossu meddet u mirfus. Huwa biss jekk aħna noqogħdu għall-kelma tal-assunta li żgur tgħidilna dak li hija qalet lil qaddija ta' Kana, għamlu dak li jgħidilkom hu Ġesu. Huwa biss jekk noqogħdu għal din il-kelma li jkun jagħmel sens dak li għamilna il-ħadd li għadda meta ġedditna l-għażla li għamlu l-antenati tagħna meta poġġew kuruna ta' deb u ħaġar prezzjuż fuq ras Santa Marija u hekk erġajna għarafna lil dik li ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem bħala ir-reġina tagħna. Eżis ħuti, devoti ta' Santa Marija. Huwa biss jekk Santa Marija nilqewha bħala ir-reġina tagħna inkunu nistgħu inkantaw li għawdex kollu tbiddel ġenna, festa u ferħ ma' kullimkien. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.